Arrim il-ktib tal-profeta Eżajja. Ħajjiddu wiċċek. Id-dawl tiegħek wasal. Jiddi fuqek seb ħil-mulej. Ara, id-dlamijiet jiksu l-art u sħab iswed il-popli. Iżda fuqek jiddi l-mulej u s-seb tiegħu jifittx fuqek. Il-ġnus qatt jimxu fid-dawl tiegħek u slaten fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u ara. Il-koll miġbura ġejjin għandek. U lidek ġejjin mill-bogħod u bnietek iġorruhom fuq id-dirajn. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi u tħabbat u timtela qalbek għax fuqek taqa' l-kotra tal-ġid tal-ibħra u l-għana tal-ġnus jiġi għandek imrieħel ta' iġmla qatja t-tuk. L-iġmla żgħar ta' Midjan u Efa il-koll minn Seba jiġu mobbijin bid-depp u l-inċens u jxandru t-tifqir tal-mulej. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. U Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Tħaddar fihom il-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Jisaltan minn baħar sa baħar u mix-xmara sa truf l-art. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Is-slaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali. Is-slaten ta' Seba u ta' Saba qotjiet iġibulu. Iqimuh is-slaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Għaxu jeħles lill-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għall-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Arrim il-littra ta' San Pawla Apostlu lill-Efesin. Uti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal-ġid tagħkom? Jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni l-misteru. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li mgħaddija ma kienx marraf lil bnedmin bħalma issa ġie rivelat lill-apostli qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu, jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sehem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sehem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Rajna l-kewba tiegħu tila mill-vant u ġejna nqimu l-mulej. Alleluja, alleluja. Arrim l-Evanġelju skont San Mattew. Meta twiled Ġesu f'Betlehem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: Finu dak li twiled, Sultan tal-Lud? Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwad u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qasisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rrid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija u huma qalulu: F'Betlehem tal-Ludija. Għax hekk kien kiteb mill-profeta u wien Betlehem, art ta' Ġuda. Le m'intix li żar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda? Għax minnek joħroġ mexxej li jira l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi imbagħad sejjaħ lil maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħthom Betlehem u qalilhom: Morru, staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għiduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-Sultan telqu u wara il-kewba li kienu raw tiela bdiet tmixxa qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba imtlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw lit-tifel ma' ommu Marija, inxteħtu fl-art iqimuh. Fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali depp, inċens u mirra. Imbagħad, billi kienu mwissijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Illum il-festa tal-Epifanija, iċ-ċelebrazzjoni ta' meta l-maġi marru jżuru lil Ġesu. Din il-ġrajja qed tgħidilna xi ħaġa importanti fuq kif infittxu lil Alla. Fl-ewwel qari, il-profeta Eżajja jifhem li id-dawl ta' Alla li jiddi fuq Iżrael hu maħsub għad-dinja kollha. Il-ġnus qatt jimxu fid-dawl tiegħek u slaten fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u ara, il-koll miġbura ġejjin għandek, kull persuna tħoss
li qed tfittex xi ħaġa li timla lill-qalba. Aħna nfittxu billi naqraw il-kotba, inżuru l-mużewijiet, noħolqu l-arti u nimxu fin-natura. Veru, aħna l-koll qed infittxu lill-Alla direttament jew indirettament. Nies mid-dinja kollha minn kulturi u twemmin differenti kollha qed ifittxu l-verità, it-tjieba u l-ġmiel. Din it-tiftixa universali. Il-verità, it-tjieba u l-ġmiel fl-aħħar mill-aħħar u Alla. L-uniku veru Alla ta' Iżrael. Dak li qed infittxu u Ġesu. Il-Logos, il-kelma ta' Alla li saret laħam. Il-kelma ta' Alla fil-bidunet poġġiet l-ordni fid-dinja. U Ġesu u fil-qalba ta' dan l-ordni. Aħna l-koll miġbudin lejn id-dawl tiegħu li jiddi minn din il-qalba u jikxef it-tifsira ta' kull ma nsibu madwarna. Aħna nħossuna miġbudin lejn xi ħaġa li ikbar minn dak li nistgħu nifhmu. Fil-Vanġellu tal-lum nisimgħu li l-maġi ġew mill-Lvant, ifittxu lis-Sultan tal-Lut li għadu kemm twieled. Dawn il-maġi huma nies orrif li studjaw il-kwiekeb. Fittxew fil-kwiekeb dak li hu veru u dawn mexxewhom lejn Ġesu tarbija. Kull ma kienu raw fis-smawiet kien qed imexxihom lejn l-importanza ta' din it-tarbija ta' twelid. Kienu jafu li kienet dik il-miġja tiegħu kienet ġiet imħabbra. Ejjew inkunu konxi ta' din ix-xewqa għal Alla li hemm fi qlubna. Ejjew infittxuh u ejjew insibuh u fuq kollox ejjew nifirħu bil-miġja tiegħu fid-dinja. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!